Il-Kummissjoni tal-Films Maltija se toħroġ sejħa l proġetti lokali fl-iskema ġdida tal-Malta Film Fund. Fond ta' 250,000 euro fajnuna finanzjarja lil produzzjonijiet lokali b'potenzjal globali. Engelbert Grek, il-Kummissarju tal-Films, għalli dan għandu lan li l-industrija lokali tkompli tikber u l-arti ċinematografika tibqa' tiżviluppa. Irridu produzzjonijiet li jirrappreżentaw il-pajjiżna fuq livell internazzjonali, b'mod partikolari jekk kif Malta sena d-dieħla se jkollha il-Presidenza tal-Unjoni u mbagħad fis-sena 2018 il-Belt Valletta se tkun il-Belt Kulturali Ewropea. Produtturi lokali qed jintalbu jissottomettu films u films osra, animazzjonijiet, dokumentari jew serja televiżivi għas-suq internazzjonali qabel ma japplikaw għal fond mal-Kummissjoni. Proġetti mażulin se jingħataw massimu ta' 20,000 euro kif ukoll programmi ta' taħriġ u mentoring mingħand il-professjonisti. Din l-edizzjoni tal-Malta Film Fund se tiftaħ fl-ewwel ta' Settembru u produtturi u kumpaniji jkunu jistgħu japplikaw fuq is-sit elettroniku tal-Kummissjoni. L-applikazzjoni għandha tingħata b'mod personali lill-Kummissjoni sal-31 ta' Ottubru 2016.